Flaqa tal-MCSD f'Għawdex l-imsieħba soċjali u l-membri tal-Kumitat Reġjonali għal Għawdex għamlu diversi suġġerimenti dwar Viżjoni Malta 2050 u enfasizzaw il-potenzjal ta' Għawdex bħala spazju ideali għal proġetti pilota relatati ma' sostenibilità, turizmu ta' kwalità u teknoloġiji innovattivi. Argumentaw li Għawdex m'għandux ikun kopja ta' Malta, iżda bħala reġjun b'karatteristiċi u prioritajiet distinti. Fil-laqgħa ġie diskuss ukoll il-bżonn li tissaħħaħ il-konnettività u l-infrastruttura tal-gżira biex jinħolqu l-opportunitajiet meħtieġa għall-iżvilupp sostenibbli u l-investiment f'Għawdex. Intqal li Għawdex għandu jkompli attira impjiegi ta' kwalità u jkabbar setturi strateġiċi bħal manifattura intelligenti u startups. Għandha teqpa' tissaħħaħ ukoll l-ekonomija rurali u soċjali ta' Għawdex. Il-ħarsin tal-pajżaġġ agrikolu ta' Għawdex u l-impatti tal-bidla fil-klima ġew ukoll identifikati bħala punti ewlenin fil-kuntest ta' żvilupp sostenibbli. Il-kap tas-Segretarjat tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru Mark Mallia qal il-konsultazzjoni dwar Viżjoni Malta 2050 se tibqa' għaddejja sa Settembru li ġej. Jibda l-implementazzjoni tagħha, implementazzjoni għal kull miżura se jkun hemm il-KPIs infassla, KPIs li jkunu jistgħu jaraw il-pubbliku b'mod live illi mbagħad nibdew naraw li kull miżura li hemm li tkun ġiet kosted u jkollha l-policies marbuta tagħhom tibda ġi implementata sabiex tixtub u fis-snin li ġejjin nibdew naraw il-viżjoni isseħħ sabiex ikollna Malta aħjar fil-ġejjin. Il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri qal li Viżjoni Malta 2050 qed tkompli tibni fuq l-istrateġija Għawdex Gżira ta' Villaġġi. Semma l-avvanzi li saru fil-konnettività fosthom it-titjib fis-servizzi tal-GoZo Channel, l-introduzzjoni tal-Fast Ferry u l-qbil fuq skedi adattati. Hawnhekk il-Ministru Camilleri ħabbar ukoll li fil-ġimgħat li ġejjin se jibda x-xogħol fuq ir-Rural Airfield. Is-Segretarju Parlamentari għad Dialogu Soċjali Andy Ellul tkellem dwar l-importanza ta' dialogu miftuħ inklusiv bħala pedament tal-progress u s-suċċess tal-pajjiż. Dr. Ellul qal li s-suċċess jirnexxi meta jkun hemm dialogu sinċir, strutturat u kontinwu ma' firxa wiesa ta' msieħba soċjali.